Raġel ta' 27 sena minn Taxbix ġie arrestat wara 4 żerqiet li 3 minnhom seħħu fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt San Ġiljan. Għal ħabta tal-10 ta' bil-lejl, żewġ persuni rrappurtaw fl-Assa ta' San Ġiljan li waqt li kienu fi triq Dragunara avviċinhom raġel allegatament b'sikkina fuqu, serqilhom ammont ta' flus kontanti u ħarab minn fuq il-post. Ħadd minnhom ma ndarab. Aktar minn siegħa wara, raġel ieħor irrapporta fl-Assa ta' San Ġiljan li kien għadu kif ġie aggredit minn raġel fi triq Spinola f'San Ġiljan stess li allegatament kellu sikkina u talbu għal flus. Il-vittma ta' 29 sena mill-imġar sofra ġrieħi f'idu bis-sikkina u ttieħed f'ċentru tas-saħħa għal kura meħtieġa. Għal ħabta tan-nofsija ta' filgħodu, raġel ieħor irrapporta li nstaraq minn persuna allegatament armata b'sikkina u ma ġarrab l-ebda ġrieħi. Il-vittmi taw l-istess deskrizzjoni tal-aggressur u l-Pulizija mill-Assa ta' San Ġiljan flimkien mal-Pulizija tal-Iskwadra tar-Reati Maġġuri u tar-Rapid Intervention Unit bdew it-tfittxijiet għal din il-persuna. Ir-raġel eventwalment instab f'daru u ġie arrestat fuq il-post. Waqt tfittxija li saret f'din id-dar instabet is-sikkina li allegatament intuża f'daw is-serqiet, ħwejjeġ li der liebes fil-filmata tas-sigurtà u oġġetti oħra relatati mas-serqa u ttieħed fil-kwartieri ġenerali fil-Furjana għal aktar investigazzjonijiet. Waqt dawn l-investigazzjonijiet irriżulta li l-ħallil allegatament wettaq ser oħra l-erba' li għadda f'Taxbix. Din seħħet għal ħabta 11:30 ta' bil-lejl meta aggredixxa koppja Ingliża u serqilhom xi flus li kellhom fuqhom. L-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin u r-raġel mistenni jitressa l-qorti fil-jiem li ġejjin.